The Tramps, il-grupp mużikali minn Għawdex, tana bosta diski popolari bil-sinna, fostom Xemx, kanzunetta li kważi laħqet status nazzjonali u li għada popolari anke nof seklu wara. F'din ir-rokna nitkixfu aktar dwar il-kontribut ta' dan il-grupp lil-lingwa Maltija. Il-grupp The Tramps kien wieħed mill-aktar gruppi popolari fis-snin 70, però għalkemm wafqu, ikantaw u jdoqqu fis-snin 80, xorta waħda għandna nafu sew bihom illum. It-Tramps kienu grupp minn Għawdex u ngħid kienu għal-fatt li l-kantant prinċipali tagħhom miet madwar 16-il sen ilu propju fl-2005. Dak kien Dominic Grek. Però Tramps kien hemm ukoll Spiro Sillato, Joe Cassar u Carmel Portelli. L-istil tal-mużika tagħhom kien wieħed pop popolari, il-pop għalhekk ngħidulu pop hija stil ta' mużika popolari, però huwa stil pjuttost Ingliż jew Taljan ta' dawk iż-żminijiet tal-bidu ta' snin 70, stil pop ta' kanzunetti dwar l-imħabba u x'nafien. Is-sabiħ tagħhom però li kienu fost l-ewwel gruppi Maltin illi bdew ikantaw bil-Malti. U kien hemm oħrajn naturalment, qabilhom kien hemm il-Malta Bums, li mbagħad eventwalment minnhom ħarġu anke il-Black Train b'Freddy Portelli, il-Life, u anke popolari immens dak iż-żmien kienu kantanti bħalma kien Fredu Abela l-Bamboċċu pereżempju, jew kellha George il-Mac. Ġifieri din l-idea tal-kant bil-Malti kienet xi ħaġa anke li kien l-ambjent illi kienu qegħdin joperaw biex ngħidu hekk fih il-grupp The Tramps. Però huma ma kantawx biss dwar l-imħabba. U ma kantaw ukoll dwar l-ambjent naturali. U allura din tal-ambjent naturali li kienet xi ħaġa anke sabiħa li ġejja anke minn dan il-moviment Amerikan anke tal-Flower Power forsi, imma anke romantika, idea li tista' toħodna lura anke sas-seklu 19 ħalli ngħidu hekk, dawn bdew jagħmlu għanja lix-xemx. U fil-fatt l-iktar diska famuża sal-lum, u hija verament famuża, tagħhom hija Xemx. Xemx illi inħarġet fuq il-ditta tad-diski Circle mill-ħanut tad-diski dak iż-żmien li jismu Brizzi ġewwa dik li llum hija Repubblika il-Belt propju fl-1975. U Xemx mhux tal-li kienet suċċess fi żmienha meta ħarġet, imma Xemx għamlet ukoll suċċess ferm aktar kbir anke aktar qrib ta' żmienna fejn jinterpretawha kantanti oħra, inkluż pereżempju Joseph Calleja, imma anke jkollok verżjonijiet tagħha minn postijiet illi ma tistennihomx, bħal pereżempju il-grupp Struppaw illi jinkluduha anke bħala ankor fix-shows tagħhom fil-bidu ta' l-2000 u apparti hekk għandek anke insibuha fuq l-ewwel album tagħhom, l-album tal-Ixtruppaw, is-CD tal-Ixtruppaw. The Tramps kellhom numru ta' diski u suċċessi oħra matul is-snin, però probabbilment u tanqas fil-fema tiegħi l-iktar suċċess illi għamel impatt apparti Xemx kien il-kanzunetta tagħhom Inti Diamant. U Inti Diamant probabbilment illi baqgħet tissemma għar-raġuni li din intużat anke bħala sigla fil-programm tat-television Għawdex illum għal diversi snin. Imma interessanti wkoll li Inti Diamant hija ekwivalenti kważi nistgħu ngħidu għal dak li jista' faċilment jissejjaħ innu modern għal Għawdex. U hawnhekk huwa fejn hemm anke aktar riċerka li tista' ssir dwar The Tramps, mhux biss mill-perspettiva
tal-użu tal-lingwa, manka l-impatt tagħhom li ħallew fuq aspetti kulturali tal-ħajja u l-identità tagħna bħala Maltin u Awġin. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.